Il-prezz tal-korruzzjoni jfisser li dak li qed jonfoq il-gvern jista' jintuża għal affarijiet aħjar biex ngħinu lil batut. Għax fl-aħħar mill-aħħar għall-korruzzjoni qed tħallas int. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien qed jiġi intervistat minn Frank Psajla fuq il-programm Iswed fuq l-Abjad. Wara l-iskandli tal-Panama Papers u 17 Black ħadd ma rriżenja, Konrad Mizukich Kembri baqgħu hemm, għalkemm nafu ta' min huma il-Prim Ministru xorta ħallihom hemm. Joseph Muscat l-ewwel qal li ma hemmx inkjesta, imbagħad qal li hemm inkjesta fuq il-kumpanija u mhux fuq il-persuna. Il-mod kif qed jirreaġixxi il-Prim Ministru. Fejn qabel da dejjem kien joħroġ wiċċu minn quddiem u jitkellem b'ċertu mod konvinċenti, illum naħseb meta isaqsuhom kemm lilu kemm il-Konrad Mizzi jaħarbu qegħdin. Meta jagħmlu statements li aħna qed nuru litteralment inġibu dak li jgħid u nuru fejn mhux minnu. U issa qed jarfu li l-Prim Ministru mhux qed jgħid il-verità u qed jindunaw li l-Prim Ministru qiegħed daru mal-ħajt u m'għandux iktar xifijem b'mod li jammat. U Konrad Mizzi qed jaħrab u jistaħba kemm mal-medja u kemm fil-Parlament. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-medja issa kixfet kif fl-investigazzjoni dwar 17 Black se jkunu involuti kemm Keith Kembri kif ukoll Konrad Mizzi. Huwa qal li meta l-Gvern Laburista jkun daru mal-ħajt idawwar l-informazzjoni u ġiet ippubblikata wkoll allegazzjoni fil-konfront tiegħu. Adrian Delija ddikjara li fi żmien meta ma kienx fil-politika u meta għamel xogħlu ta' avukat f'isem klijenti tiegħu qatt ma kiser il-liġi u qatt ma ħasel il-flus bħal Keith Kembri u Konrad Mizzi. Ħadd mhu se jsikket lil kap tal-Partit Nazzjonalista, dak li qed juri huma fatti ċari. Kull tentattiv li qed jagħmel il-Gvern sabiex isikket lil Adrian Delija se jkompli jagħmluh iktar b'saħħtu biex ikompli l-ġlieda tiegħu kontra l-korruzzjoni. Jiena m'għandix naħbi Frank, il-pożizzjoni tiegħi ċara daqs il-kristall u kull tentattiv illi jagħmel il-Gvern biex li jipprova jsikkitni jew isikket l-oppożizzjoni mhux talli ħajfalli, talli ħajsaħħaħli ir-rieda, il-konvinzjoni, id-determinazzjoni li nibqa' niġġieled il-ħażin, il-korruzzjoni u l-ħażil tal-flus b'kull mod li nista'. Jista' jkollok pajjiż sinjur u poplu fqir. Jista' jkollok gvern li joħloq il-ġid imma ma jkunx qed jasal għand in-nies. Dan il-gvern pjan m'għandux ma krea ebda settur ġdid u l-unika mudell li sab kien li jkabbar l-ekonomija bit-tkabbir tal-popolazzjoni mingħajr ma jara l-effetti li dan se jġib miegħu. Fuq il-lista tal-housing hemm 3200 ruħ. Adrian Delija sostna li rridu nibdew nippjanaw minn issa u nagħtu garanzija li kull persuna jkollha saqaf fuq rasa. Intilfu ħafna flus fil-kuntratti tal-Power Station u tal-Vitals. Dawn il-flus setgħu intefqu sabiex nagħtu saqaf fuq rashom lil dawk li m'għandhomx. Fil-qasam ambjentali rridu noħolqu żvilupp, strutturi li jgħinu lill-ambjent. Wieħed irid jaħdem mingħajr ma ssir ħsara lill-ambjent. Irrid ikollna pajjiż fejn it-tfal jedukaw irwieħhom. Hemm bżonn inġibu nies f'pajjiżna li jkunu ta' kwalità li jżidu l-valur kulturali tas-soċjetà tagħna. Nhar il-Ħadd se ssir maratona ġbir ta' fondi għall-Partit Nazzjonalista. Fid-dawl ta' dan, Delija sostna li n-nies iridu jifhmu li partit jeżisti biex iwassal dak li jridu n-nies. Partit għandu bżonn il-fondi sabiex jaħdem, aħna partit li niddependu mill-ftit tal-ħafna. Qed niġġieldu kontra min għandu s-saħħa tal-flus. Imma jiena nemmen illi meta tkun determinat għandek il-konvinzjoni, jekk inti tikkonvinċi n-nies, jekk in-nies jiġu jipparteċipaw isiru azzjonisti magħna, dik in-naqra dik il-ftit mingħand il-ħafna tiswa ħafna iktar. U allura jekk nagħmlu dan l-effort flimkien, ċert li għal darb'oħra naslu ħafna iktar fit-tul. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm l-intervista tiegħu fejn tkellem dwar id-differenza li teżisti bejn il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista għandu mħabba qamja għal poter, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista għandu vokazzjoni lejn in-nies u lejn is-servizz li kapaċi jagħti lill poplu Malti u għawċi kollu.